Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex qal li Gvern Nazzjonalista ġdid se jkun qed jiffoka fuq investiment aktar b'saħħtu f'Għawdex, miżuri li jindirizzaw is-sigurtà, l-infrastruttura, is-saħħa u l-edukazzjoni. Waqt attività politika fil-Munxar Għawdex, Dr. Borċ rivera għal diversi proposti li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel għal Għawdex. Fosthom semma twaqif ta' skwadra speċjalizzata kontra traffikar ta' droga f'Għawdex, filwaqt qal li hemm bżonn aktar infurzar kontra l-kriminalità marbuta ma' droga. Dwar l-infrastruttura, Dr. Borċ qal li Għawdex għandu jkun priorità tul il-leġislatura kollha u mhux biss fi żmien elettorali. Qal ukoll li Gvern Nazzjonalista jinvesti fi speed cameras fi triq l-imġarfa insielem biex fi kliemu jitnaqsu l-inċidenti f'din it-triq. Jirrifera wkoll għall proposta tal-breakwater ta' Marsa l-Forn u qal li n-negozjanti fil-lokalità espremu tħassib dwar is-sarat li l-maltem tax-xita qed jikkawża fiż-żona. Fuq is-saħħa, Dr. Borċ qal li l-aktar partit li għandu kredibilità fis-saħħa huwa l-Partit Nazzjonalista. Dr. Borċ qal li għall-Partit Nazzjonalista s-saħħa tibqa' l-ogħla priorità. Hawnhekk tenna l-proposta tal-Partit Nazzjonalista ta' sptar ġdid f'Għawdex b'4 mizzodda u helipad biex jintuża għall-emerġenzi mediċi. Dwar l-edukazzjoni qal li hemm bżonn investiment akbar fl-iskejjel u fl-għodod edukattivi għat-tfal u żgħażagħ. Dr. Borċ semma wkoll proposti ekonomiċi oħra mħabbra mill-Partit Nazzjonalista matul l-aħħar ġimgħat. Filwaqt li qal li l-Partit Nazzjonalista jrid joħloq niċeġ ekonomiċi ġodda għal Għawdex u Malta. Qal li dan se jsir mingħajr ma joħloq piżijiet kbar u fl-istess waqt irendu l-miljuni. Il-Kap Nazzjonalista qal li Partit Laburista ma wettaqx dak li wiegħed fuq Għawdex meta propona proġetti minn manifest u budget wara ieħor ta' Gvern Laburista li iżda fi kliemu baqgħu fuq il-karta.